Il-pjanijiet u d-disinji għal-proġett ta' Triq Sant'Anna fil-Furjana jinsabu lesti. Żvela dan ma' One News il-perit Ian Camilleri Kassar li oriġinarjament propona l-proġett u li issa qed ikun imwiet mill-Partit Laburista jekk jingħata mandat biex imexxi lil pajjiżna għal-leġislatura li jmiss. F'intervista ma' One News il-perit Camilleri Kassar spjega kif diġà twaqqaf grupp ta' esperti sabiex jippjanaw il-proġett. Li nista' ngħid, żgur nista' ngħid il-proġett ilna naħdmu fuqu. Ġifieri u għandna l-pjanti kollha lesti, id-diżin kollu lesti, ġifieri din hija dan huwa proġett li qed nieħduh bis-serjetà, ġifieri mhux xi ħaġa li qiegħda fl-arja. Il-perit Camilleri Kassar spjega wkoll ser jinvolvi dan il-proġett li għal diversi snin ġibet attenzjoni kbira. F'dal proġett qed nara li Triq Sant'Anna litteralment tiġi imnatfa, il-karozzi jitneħħu, it-ħaħen jitilqu u minflok triq tat-tarmak li għandna llum isir ġnien. Imma il-karozzi ħanitfawhom taħt, ġifieri nikkreaw mina taħt Triq Sant'Anna fejn inti ġifieri il-flow ta' traffic ħallejtu kważi l-istess, alright? U fuq għandek ġnien u bekk tkun qed terġa' taqgħod il-Furjana. Spjega wkoll kif l-ebda binjiet ma huma ser jintmissu jew jinbidlu mill-istat oriġinali tagħhom ħlief sabiex jitnatfu u jingħataw dera iktar sabiħa. Il-faċċati, il-bini ħajibqa' eżatt kif inhu għax kif ħanerġa' ngħid hija bellezza, ġifieri taħt l-arkati ħajibqa' l-istess ġifieri tip ta' outlets, ħajkollok kafetterias, ħajkollok ir-restaurants, ħajkollok il-ħwienet. Bażikament ħannestendu il-kummerċ li hemm il-belt u ħandaħluh ġol Florjana wkoll. Dan mhux l-unika proġett li propona l-Partit Laburista fil-proposti tiegħu, fost oħrajn ġew proposti umurija disinji għal proġetti ta' spazju ħodor u miftuħa f'Santa Venera, il-Ħamrun u r-Rabat Għawdex.